Fost l-ewwel ħidma tal-Parlament għas-sena 2016 hemm il-liġijiet dwar l-awtonomija tal-Parlament u l-istandards pubbliċi bil-għan li jiġu evitati abbużi li jistgħu jiġru fil-Parlament. Fost dawn hemm abbużi ta' proċeduri u allegazzjonijiet personali iżda mhux fatwali. Dan sqarru l-wib tal-Gvern Godfrey Farrugia hekk kif nhar it-tnejn jerġa' jiftaħ il-Parlament wara l-waqfa għall-miliet. Li qabel lejt għandu jgħaddi mill-fażijiet kollha tiegħu u dan għall-ewwel darba se jinħoloq kummissarju li se jħares l-interessi wkoll tal-membri parlamentari kollha għax jista' jagħti pariri lilhom. Imma wkoll se jkun dak il-monitoraġġ fejn jekk ikun hemm fejn min jiżgarra minn dak mill-etika tiegħu, mill-standards u mill-prinċipji li wieħed għandu josserva. Dawn il-liġijiet mistennija jwaslu għal Parlament Awtonomu bħal parlamenti oħra madwar l-Ewropa. Għax għall-ewwel darba fil-ġejja tal-Parlament, il-Parlament se jkun totalment awtonomu u għaldaqstant se jirrispetta dak li hemm fil-Kostituzzjoni. Awtonomu fis-sens amministrattiv għas se jinqata' miċ-ċivil, awtonomu mill-aspett ta' finanzi għas se jkollu l-baġit tiegħu. Iżda l-ħidma parlamentari żgur mhux se tkun qed tiffoka biss fuq dawn iż-żewġ liġijiet. Hekk kif diġà hemm 19 il-mozzjoni li ġew ippreżentati s-sena li għaddiet, filwaqt li ser jiġu ppreżentati 3 mozzjonijiet ġodda matul il-jiem li ġejjin. Il-liġi tal-isports, irridu niftħu liġi li għandha x'taqsam mal-social workers, mal-professjoni tas social workers, hemm ukoll dik tat-turiżmu u hemm ukoll liġi li għandha x'taqsam mal-korp tal-pulizija li għandha inkompluha. Intant sa mill-ftuħ ta' din il-leġislatura diġà saru 341 is-seduta, 205 mozzjoni, 22,000 mistoqsija parlamentari u tpoġġew 6,800 dokument fuq il-mejda tal-Kamra. Farrugia jistqar li dawn il-figuri jirriflettu it-trasparenza illi biha qed jimxi dan il-Gvern.